Il-lejli ta' ħbib tiegħi Milanisti u anke mhumiex ovvjament mhux bil-bissi, ma li tiġi drama Cremonese bir-rispett kollu lejn tim ta' Cremona huwa riżultat li ma nistax naċċetta. Ma nistax naċċetta li ċempions tal-Italja jiġu draw ma' tim hekk. U mhix qed ngħid bir-rispett qed nitkellem, mhix qed nitkellem b'diżrispett lejn Cremonese, però urew biċċar li mhuwiex tim validu għax qas okkażjoni waħda ma kellhom f'90 minuta. Ta' Tarużano ma laqax xut u dik tidher ċara kemm it-tim huwa ħanuża daqsxejn terminu ikraħ, però ekku mediokri. Il-tim ta' Tottenham, skużani, nitkellem fuq Tottenham ukoll biex kiet. Il-tim ta' Cremonese huwa tim tedjanti. Jilgħab futbol tedjanti. 11 wara l-ballu, letteralment, jistennew li jġibu draw. U da, quddiem is-supporters tagħhom ma ġewx San Siro, jilagħbu hekk. Il-Milan meta ma jħallunix nilagħbu, toħroġ dejjem din ħaġa li maħniex kapaċi nilagħbu. Plejer bħal Brahim Diaz li beda jmur kull imkien għax kif jaqbad il-ballun jisib żewġ plejers. Plejer bħal Leao li Pioli ddeċieda li ħallef fuq il-bank għax illum ħaseb li hija logħba faċli u nlagħbu max-xejn. Allura Leao ma labux, daħal Leao fis-60 minuta, dla Prebic li onestament għajjejt, teħed opportunitajiet, għajjejt infaħru meta ħaddieħor maqdru. Lab Deketelare daħal Deketelare li sissa huwa flop enormi u nerġa' ngħidha li jemina l-flok tiegħi huwa ta' Deketelare fuq wara għandi li Deketelare, jiġifieri biex ma taħsbux li jien għandi għalih, anzi jiena nibqa' nissapportih, però irid jiċċara ftit. Il-banda l-oħra kif qed ngħid il-bidliet ta' Pioli mhux bonix. Kien tajjeb ħafna llum fi Kajo Tomori li għalija kien l-MVP tal-partita għalija. Però prestazzjoni fqira ħafna. Alright, l-ewwel taqsima spiċċat b'4 xuttijiet fil-lasta minnaħa tagħna u xejn minnaħa tagħhom. Xejba ovvjament sal-aħħar tal-partita. Fit-tieni taqsima ma nafx eżatt kif kienu l-istatistika x'kif spiċċat il-partita kont għadni fil-verità għandannat u tipu għaskellek li nitkellem xejn onestament. Allura ma qed niċċekkjej bat qed nagħmel videos dawra tal-YouTube tal-Nesta Maltese napprezza jekk tmorru tixxerjaw il-video u anke tħallu xi likes u kummenti u jista' jkun tagħmlu subscribe fil-channel napprezza mezz għax neħdu x-xogħol. U anke fil-kamera sportiva napprezza jekk tippromowtjaw daw it-tip ta' videos. Kamera sportiva wkoll għandhom YouTube channel illi tagħmlulna like neħdu pjaċir għax f'moni li wara 11 ta' bil-lejla li qed tispiċċa logħba bħal dik għadha titqum għax-xogħol u titagħmel dawn il-videos mhumiex affarijiet. Issa jnaqas neditja xi jiġifieri nitfa' l-kamera noqgħod impalla, eċċetera, ma toqgħod tapplodihom wara kollu ħin illi idhum u kulħadd għandu l-ħajja tiegħu xi jagħmel, però mhix qed ngħidlek biex tqogħdu titħassru intaw tajdu miskien iċċomma għax xejn. Però biex tkunu tafu l-affarijiet kif huma. Ġifieri nitlobkom illi tgħinuna biex aħna nkomplu intukom materjal biex intom toħdu pjaċir għax sa fejna fin toħdu gost bihom grazzi għall-editur Antonello Vela il-sellim ovvjament ħareġ l-idea li nagħmlu daw il-post-match reactions tal-Milan, jiena tal-Juventus Mark tiegħu tal-Inter, Jude li ħsieb il-lob tal-Manchester United u Kopajt Kristi ħsieb ovvjament il-partita tal-Liverpool u naħseb li doqgħod jagħtu pjaċir bihom. Allura nitlobkom tgħinuna ftit. Nerġa' nirritorna fuq il-partita, nirringrazzjakom dejjem ovvjament. Nerġa' nirritorna fuq il-partita. Ma tantx hemmx titkellem fuqha. Partita mediokri, partita ta' dwejja, partita li tqabdek in-nas ta' okkażjoni li mmulaw. Għom ħassar ta' Origi li kien offside. Skużawni ma kif għattilkom ġej in-nas. Jiena li kien hemm penalti fuq Messias. Luka Marelli ta' Dazin qal li kienu it-tnejn li huma speċi qed jiġbdu li xulxin u hekk. Niskuża ruħi.
Però veru sewwaqal, però kien hemm daqqa f'sieħu. Daqqa jiġru hekk letteralment u dabsaqeħ ħadlu hekk siq l-oħra mill-Messijas nista' jagħmel xejn. Tipo jiena li qed penalti, speċjalment wara l-penalti li ngħataw Napoli illum. Tgħidli allura żbalit ta' Bioli mhux qed ngħid li żball. Ta' lanqas ta' Napoli, però ta' Napoli kien soft ħafna. Il-fatt li ngħata l-penalti su strateġija vedat. Però ngħata ngħata. Ma allura mbagħad ma tagħtix penalti lilna hekk. Mhux qed nipprova nwaħħal fir-referita għax jiena waħħal fil-prestazzjoni diżastru li kellna. Kull darba li nsibu tim li għalaqna u li jżommna isna ingabbjati dejjem hekk jiġrilna. Dejjem hekk. Titkun okkażjoni ta' pereżempju xi free kick jew corner daqqa tal-asballu fix-xukka. Hekk biex ngħid. Jew kunu fortunati li jkun hemm pereżempju xi azzjoni ballu li għamad ma' xi plejer tagħhom u forsi jsir autobu. U din xi ħaġa li tistennija mit-tim ċampion tal-Italja. Mill-bqija kif għattilkom jiena ma qbilx mal-bdil ta' Pioli illi ma talabx li hawn il-bidu li tħalli l-rehabi ġim li qiegħed ħażin fuq il-ħżiena x'kien imqala kont inħalli hemm. Għal-raġuni li ħaddaħħal tifel ta' 18 sena li huwa Lazetic qed jiddebutta dan fil-kampjonat ħaddaħħal lil Lazetic li nerġanajlek huwa tifel, nerġanajt huwa tifel ta' 18 sena jana 19 fit-22 ta' Jannar. Ħaddaħlu hemm ħaditfgħu l-pista l-attakk kollu fuq. Ir-Rebic miegħu għal-Messijas lillum kien tajjeb ħafna. Però nitfa' l-Rebic fuq il-lemin u nitfa' l-Lazetic quddiem jew Rebic u Lazetic quddiem li fuq ix-xelluk u dak qed tara fuq il-lemin. Ma somma Pioli deċida mod ieħor. L-aħħar ħanħallikom id-dispjaċini li forsi ma bqax nitkellem iktar, però għandi daqsxejn ta' nħass mhux ħażin. Niltaqgħu issa nhar it-tnejn fit-8 ta' flaxija minn se jisbar fit-8 se nkun live nirrakkonta l-partita Milan Fiorentina se titlab naraħat fis-sitta. Żommu s-saħħa tagħkom u b'saħħitkom sal-video li jmiss narakom forza Milan dejjem. Ċeċċaw lejl it-tajjeb.